Video 101, you present her. Right, Malta Timbidil. To Herbert Ganado. Ya'ra, Manuel Kauki. il-korsijiet ta' qabilna kienu għamlu vjaċ fl-Italja. Tħajjar it naħna u L-Italja għall-arti, għall-knejjes, għall-teatri, għall-klima, għall-likel, għall-vantagġ tal-kambju u tal-trasport kienet l-iktar art li kienet tiġbet il-Maltin. Id-deċedajna li morru Napli, Ruma u Ferenze. U l-istudenti kienu kollha entuzjazmi għal dan il-vjaċ. Bilna u koll li kena inħalsu 8 liri u għaxar xelini bis kol wieħed biex kolħat ikun jiflaħ għall ispiża Imbat ħat jihu il-pocket money li jista. Kena u koll somma zaħira li ħallew ta' qabilna. Issa biex tamel vjaċ ta' tnax-il ġurnata b'dik is somma trid tittobba riduzzjonijiet kbar u fejn tista tifranka tifranka. Ridna noqodu kol attenti li ma nitlux la politika. Id-deċdejna għalek li ma morrux bħala il-mistednin tal-istudenti fascisti Tlabna lajnuna tal-professur Arnaldo Fabriani li kien jappartieni l partit kattoliku ta' Dun Sturzo, tant li wara l-gwerra kien deputat ta' demokrazija Kristjana. U stedenni mana. U permessi dal professor Fabriani, di Kenjei Bellazione Cattolica Italiana, badna na mal FUCI, il Federazione Universitaria Cattolica Italiana. Il FUCI, che è un fi enorme Piazza Sant'Agostino, fi centro ta' Roma, fein chi non sairu storiet u i studenti stessi. Il-restaurant kien għall studenti ta' dinja kolla. Naturalment, kif kien organizzat li kell, għat li ma kienx varjat ħafna, kien tajjeb bizzejiet u rħis. Biex norqdu, ridna nsibu lokanda li tkun rħisa u toħodna il-koll fuq is sittin ruħ. Flight ruma tkun mimlija. Ġitna l-idea glorjuza li immorru f'kulleċ tajjeb li fil-vaganzi tal-ajt ikollu id-dormitori vojta. U sibna kullet ċentrali u tajjeb tal-bniet li kienu fil-vaganzi. U s-sorijiet kienu lesti jatuna u kol il-kafe fil il ta' fil-odu. Il-problema tal-ferrovija rizolvejnijieħ il b'mod stupend. Lan ħaġa tamel li l-vjaċ twil minn Sirakuza Sanabli li bil-wifa. Krejna vagun apposta għalina biss ma jiena kelli u il-problema tal moralità Għat ta li jiena ma konċ responsabli fejn imorru u fejn ma imorrux l istudenti għax ma kellux jitfall il-missirijiet u l-omħiet tal istudenti ġodda ta' 16 sena ħadu li rasi. Int webbiltom dan l ewwel vjaċ taħħom għara li z-zommum taħtajnek. Jiena il-parti tal-governanti tal-ġuventur ta' 16 sena matħalċ lija, imma bdejt nħabbel Rasix xkont nista Lawalnet l net, d -d li nimla l-ġurnata kolla saħdaċta bil-lejl bi' program li ma' jaqtaqat. L-esperienza ta' vjaġġi oħra li kont għamilt fi gruppi għal mitni li l-Maltin meta iħalsu ma' jkunux irridu jitilfu numru wieħed mill-program. Bdan il-mod kont inżom għalmenu l-part l-kbira tal-istudenti kolla fl-imkien. Lif naturalment in Nightbirds li namel x-namel ma kien xir nesċi li nżommu miej. Imbazz ġietni l-idea li nħajjar l-dun Albert Pantallaresco li kien il-ħabib u l konfessur ta' ħafna studenti li kien għallem fil-luċeo, jieġi Jekk Jek jieġi kull min irid, kien jista jisma u d-disa u jitqarben. U da kien laħjar mezz biex ġuvni ma jitlifx rasu u jekk jitliva jarġa jisiba. Imma kif id-defselom assis li inqasma kien professu. Studjajt stratagemma. Jina kont il-garanti bħala president mal ferrovie italjane. Il-flus li kellna kienu se jiservuna preċis. Ġibt l-iskuża li jekk ma nneħħux Ferenze mill programm biex il-flus żgur ma konċ nitħol bħala garanti u jekk ma jridux jazlu president iħor jew isibu garanti. Ma jridux jitilfu Ferenze imma fejn se jisibu garanti. Ftemt minn taħt ma Don Albert li jiddepożita 150 lira fil-Banko di Roma li kunu għad-disposizjoni tħana, Bil-pat li ma missu għomx jekk mux għal bżonn gbir u urġenti. Meta għattilom bil-proposta li kella maħħa il-pat naturali li Don Albert jġemana u jidħol fil-Kommissjoni biex jindokra flusu, kolla kemmu ma għalu li aħtfu fitta aħtfu li ma jmurx jibdilu. U jiena ta' parsi xtaftu. Wara ġima ħriġna ferħana mill-port il kbir Jiena konsenniħu u maniħuġ gost għalix pala president kien se jkolli ta' mit elf ħaġa u namel ħafna diskorsi. Jiena taljan kontra tajjeb u ma konċ nistħi, imma meta tikol u jkollok tagħmel diskors wara liħor li kell dondu jeħillek. U l-kantalina ta' diskorsi bdiet minn Sirakusa. Diskorsi mal-kafe waqt u wara li kell fl-istazzjonijiet fir riċevimenti U trid dejjem tajt xi ħaġa ġdida. Għal kull diskors li kini kien ikolli nirrispondi biħor. U minħabba s-sitwazzjoni politika trid toqgħod attent xi tajt sabiħa ili wieħed mill-ġurnali ta' Ferenze poġġi li fħalqi diskors pro-Taljan fl-istazzjon tal-ferrovija meta jien inqas ftaħt L-istudenti Taljani kienu jiġu jilqawna fl-istazzjonijiet bil-galjardetti tagħhom. Kellhom lajta tagħhom niftakar il-Kataniżi, kellhom lajta akjappe bumbe, akjappe bumbe, bumbe, bumbe. U meta xie erba qabel il-professuri, l il studenti katalizi kienu ġew jamlu viżita uffiċjali l-Università ta' Malta, din lajta kienet saret popolari u kont tisma it tfal jajtuwa mat L-Università ta' għana kienet tatom rċeviment, il-professuri maltin kienu ta' pranzu l-professuri katanizi u kien organizzat garden party gbil. Villa Rosa ta' San George li kienet villa privata tal-familja apab. F'Napli awna l la li studenti kantaw Noi siamo le kolonne dell'università. U fl-istazzjon ta' Ruma fost l-oħrajn kien ġiel għana grupp ta' studenti faxisti blajta tagħhom ejja Eja, la la. Min qalb l-istudenti ta' Ruma ħareġ wieħed ġi dritt fuqi li bħala president kont u dimnet, fejn il-galjardet tal-bellus kulur id-dem u għalli bċerta enfasi. Xikluna sorġe, jina, xikluna bl-rvel li kienem ma smajtix, imma smajt s-sorge li xsibta bħallajta surġe bil-latin. Kont prontatlu ganado surġe. un parentati? għajt nħares leħ. li missiru kien Malti, xikluna, xu Sir Hannibal xikluna li kien mizzewet taljana jana da sorġe. U li meta, meta l-arraġel, ritornat f'pajjiza b'dan it tifel li kienet tadura u li kien student fl universita ta' Ruma. Meta atlu ganado sorġe, għaseb li nġi minnu. U l-affari spiċċat b'daħka. Imma minn dakinar, deċidejna li naddottaw għajta għalina, il-hip hip horej. Ma kienieċ għajta maltija imma inglisa. ċaħat minna għajer bċajta ħara ħara ħara. U ir l-koll ħraw ħraw ħraw. Lajna applaus kbir. Dik minn ma kienxja fil-Malti, ma kienx xomma u kienet tagħmel effett sabiħ. U matul il-vjaġġ kollu adottajna din lajta għalb l-applawżi. Is-sorijiet tawna żewġ swali kbar tal-irqat li fihom kienu jordu l-bniet li kif ġat f'dawk il-ġranet kellhom il vaganzi Fuq kull sodda kien isem ta' tfajla. M'hemmx imxal fejn ngħid li beda iż-żufjet u xuħud minna bdew jitkellmu bil-vuċi tal-bniet. Moment minnom ħabbat il-bib ta' sala Raġa ħabbat U instammat il-vuċi ta' superjura Sono la madre superiora Vorrei dire due parole a monsignore Xsibna li kienet ġiet Bħal ti protesta l irvell li konna edin namlu U don Albert marar għal Ġess, dawn is kollha l-istess, issa del ħin tiġi tħabbat il bib u ma Meta fetax, sab li l-Frank Karwana Galizja li tajniħ xebam ħadet. F'nofsenar konna niklu il-fuċi fi Piazza Sant'Agostino. Kienet novità l l-istudenti tal-korsijiet kolla ħafna minnom nis li wara għamlu karriera jamlu għata waiters biex jajnu iċ-ċirkolu taħħom. Kenem fir restaurant tal-fuċi, studenti ta' kull nazzjon. Fil-axija ġili kien iġimana u kol Monsignor Montini, il-Papa tal-lum, li kien assistent ekleżjastiku tal-fuċi. Kenna bosta la' u riċevementi. Kenna stadina fil campidoglio mal-Gvernatu ta' Ruma, il principe Buon Campagno Lodovisi, li kellu oħtu soru tas-Sacred Heart f'Malta il diskors fil-Campidoglio għamlu Flores li għamel erba kelmiet tassa u sbieħ. Flores kien jipposedi tajjeb l-Inglis u l-Italjan u billi kellu kultura letterarja tajba kien jaff jitkellem. Għamilna naturalment vizita uffiċjali l-Università ta' Ruma e Sapienza li twildet bħal-Università jitt antiki tal-Europa kolla. Università Katolika fi il-papit. Laqawna ir-rettur il Professor De Francischi u bosta professuri oħra kollha nis ta' fama. Fl-Università ta' Ruma mill diskors li kont ippreparajt u li għamel suċċess. Fruba na visita u koll il-gran bali tal-ordni tal-kavalliri li laqana bħafna prosopopea flok il-grammastru tun li kien marit. Fi teatru reale dell'opera smajna traviata, fil-platea f-postijiet il-regalati l inna mil gvernatu ta' Ruma. Jina smajtu kol il-trovatore kantat mit ċelebritajiet lauri volpi it tenur kien fl-aqwa tijaw. Wemmek għamilt ċikka figura kbira u tajt isem tajjeb l-Università ta' Malta. Kotadni kif smajt ftit qabel il-vjaċ fl ta l tal-Università ta' Għana l-Professur Viktor Karwana Galizja, u jħed mill-aktar nis kolti ta' zmini, jaqra studju tijaw fuq il-testment unika karta li fajizna il-raġel u l-mara jistaw jamlu fl-imkien. Il-Professur Karwana kien ikkommenta l artiklu kolla tal-liġi fuq dan il-testment, fid-dawl tal-oriġini tiegħu li Ġermanika. U li turi li dan it-testment għandu ukoll karattru kontratuali tant li l-parti li tiksru sostanzjalment tiddekadi mill u u minn dak kollu li l-parti l-oħra tkun għalletila. Dan it-testment Ġermaniku u eċċezzjonali fil-liġi tagħna li i isperata kollha kebi mid-dritt Roman u mil-kodiċi napoleoniku. Il-professur Karawana, fi studju brillanti, kien għamil paragun tal-liġi tana li, li tammetti it testment unika karta ma liġid tal-pajis tedeski fostom l-Austria li jużawħ bħalna. Issa, fit teatru fil-poltruna fejni, kienem sinjur li kien jider li ma kienx taljan fl-intervall bdejna nitkellmu fuq l-opri. Rajtu jħares lejn il-berrettin tiegħi li kelli fħoġri. U meta il-kelma Malta, staqsini kont student. Għatlu li kont student tal-liġi. Dar lejja ferħan u i ruħu bħala il-professur ta' dritt ċivili fl-Università ta' Vienna u tan il-biljet. Minnu fieħ għatlu li f'Malta, għall-Austria għanna il-testment unika karta. U bdejt namillu l-paragun bejn il-liġi tħana u l-liġi austriaka bid-dettalji kolla storiċi u ġuridiċi li taħħom kont ħadd in notamenti waqt il-lektur ta' professur Karwana. Il-professur Viennis beda jtab tab li fuq spalleja u sa' ufrili li mur nistudja Vienna. U sibna ruħna ddim Mussolini. Billi morna namlu vizita lil gvernatur ta' Ruma, il-vizita lil Mussolini ma kienitx fil-program. Fil-ġurnata ta' lajt fil-odu kedda morna raw Palazzo Venezia. Palazzo Venezia fejn kien jaħdem Mussolini jgħat fi Piazza Venezia, fi ċentru ta' Ruma. Fejn u il-Bazilika di San Marco tar-raba sekolu. San Mark, kif jaff kulħat u l-qaddis ta' Venezia. Palazzo Venezia kien beda jibniħ fl-1455 il-kardinal venezjan Pietro Barbo li imbat sar il-papa Paolo II li Mario Otfiħ. Għara mewtu sar il-palazz tal ambasciaturi ta' Venezia Fruma. Għandu fiħ mużew l-Lisba u Li ġi irranġat bħal-makin fl-aqwa tazminu. Lilna dawarna id-direttur stess tal-Mużew, Hermanin. Għandu kol-Armerija. konna edin ndurruħ ġi fuqna wieħed mis-segretarji ta' Mussolini li, għavolja kien lajt, kien eħat jahdem fl-uffiċju tijaw. Frokna ta' s-sala l-kbira marufa bħala s-sala tal-Mappa Mondo. Għal-ġem, pinġut maħħa kolla il-mappa ta' dinja kif kienu jafuwa il-Venezjani li kienu nisli li Il-famus Marco Polo, l ewwel Ewropew li mar fit ċina u id-diskrivea u ħadd ma emlu kien Venezjan. Il-segretarju li ġifuqna għal-inna, il-kapo del governo juhu gost jirċevikom. Minu il-kap tal-krup ta'kom? ersaqtin li kont il-president. Lesti erba kelmit għal najdilkom titlu. Għam bħal eċitament ta' interess għal, interes għal pl istudenti kolla. Dik il-ħabta fl-1930, Mussolini kien imsemmi u mfaxħar ma' dinja kolla, xlif naturalment id-dinja soċjalista u komunista. Mussolini beda l-karriera politika tiegħu bħala soċjalista, imma mbagħad fl-ewwel gwerra fem is-soċjaliżmu estremista marxista kemm kien antipatriottiku u għalep kontra tiegħu. Waqqaf il-faxxiżmu u, il u stabilixxa ruħu bħala dittatur. Kien reġa' l-ordni fl-Italja li qablu kienet saret ċentru ta' rvellijiet strikes u qtil. Abolixxa il-mażonerija, eret il-mafja. U kienadu kem wassal għal ftejim bejn l-Italja u l-Vatikan wara ġlieda ta' madwar 60 sena. Kien salva l-Italja mill kommunizmu u laqwa politiċi fostom Churchill kienu ifaxruħ. B'dana kollu billi f'pajjiżna kiena l-ġlieda tal-lingwa taljana u l-ġurnali taljani kienu edin jindahlu ġmilom fil-politika maltija, ma li fimt li kien serikolli kolli namel diskors għalbi għamlet tik. Għat bejni bejn ruħi li fil ftit minuti li kelli biex niprepara ruħi kont irrit insib formula diplomatika. ġietni dik li l ingliżi jisejhu la brainwave. Nibbaza il-diskors fuq il-klim tal-poeta Anglis Byron li Child Harold isellem lil ruma bħala il-belt tar ruħ u għalek spiritualment pajjiżu. Daħluna minn bib faċċata tal iskrivanija li kienet fir rokna tat tarf li ħor tal-kamra. Nistħajjel li dan jekk ma kienx għal xi raġuni ta' sigurta kien għal raġuni ta' koreografija. Sakemm l'iscrevania da Mussolini, che na attraversavano e sala colla. Gli studenti colla teneh applauso e io na milt discorso asir. Rivolgo a nome dei cogliadi maltesi un altro saluto a Roma in questo magnifico palazzo quattrocentesco. Abbiamo già salutato Roma, madre del diritto, terra dei cesari, dei legislatori, terra benedetta del sangue cristiano. Oggi la salutiamo con le parole del poeta inglese Byron. O Rome, my country, city of the soul. The orphans of the heart return to thee. O Mussolini lì, fem il manovra diplomatica, bedaita. Ospiteitech. Oggi, eccellenza, in questi tempi di materialismo, tutti i popoli sono orfani di spirito. E tutti si rivolgono a Roma, la sede del Santo Padre, donde è concessa la Pasqua e la pace agli uomini di buona volontà. La Roma di Benito Mussolini, che col fascismo ha iniziato una nuova pagina nella storia politica del mondo. At attent le eccellenza, o duce. Ai piastri di quel pagina, spicciat blachmar tadem tal guerra. Mussolini risponde a Bechtelclim «Io sono sicuro che Roma vi lascerà un'impressione indimenticabile. Vale la pena vivere per vedere queste due città, Roma e Firenze. Convincetevi che questo popolo è destinato alla potenza e alla grandezza. Quel che fu, sarà. Questo è il nostro volere». E la volontà di 42 milioni grava sulla bilancia della storia. Vi assicuro della più alta simpatia per voi, sia come studenti sia per il paese donde venite. Il di I discorso di oggi per gli studenti, quella, o per il martin legge umana, nazionalisti o striclandiani, o meccanismi, che hanno una critica. Id-diskorsi kollha li saru publikom edi magri fil-ktib interessanti tiegħu dal-mio takwino universitario. Jiena f'dak il-vjaċ għat b'sebajnejn. Darba minnom ġi sabni segretarju tal-ministru fascista li kello taħtu l istudenti kollha. U għalli li il-ministru il kinshta jati ballu għadunur tana bżajt mid-diskorsi li dawk l-studenti kolla faċisti kienu jamlu. U arma għat li l-kommissjoni li kienu jitħajru zgur għal-ballu ħatta fuq spallejja u ġibtlu l-iskuza li konna diġa impenjati. Kien veru, imma kienu impenji li stajna nħasru u għamilt nofs pasta zaħta. Wara, ħafnu studenti meta saru jafu ħadu għamijaj, imma kiku għacċettajt U saru xi diskorsi kompromattenti, l-istess nis-Malta anki lu jakkużawni li għacċettajt. Id-dinja kont diġa tal-limċtati. <timome> U għonek, eżis-semmija, konna nifum rakkontana l-lum. Nifakarkom li għed Rajt right Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għadu kif waslilkom dan il-program bil permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin, Recording Engineer John Bruno, Ari Manuel Kauki.